17 ta' Diċembru 2015. Carcini ta' Nexia BT jibat email il-Panama dwar il-kumpaniji segreti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri fejn jinsisti li target clients se jkunu l-kumpanija MacBridge u 17 Black tal-imprenditur Jorgen Fenech. 10 tim wara, il-gvern ta' Muscat permezz ta' Enemalta jixtri wind farms fil-Montenegro, deal illi minnu Jorgen Fenech daħħal 4.6 miljun euro. U ma dawn il-provi ġodda li ġew pubblikati mill-Aġenzija Reuters u mit-Times of Malta, provi li ikomplu jorbtu lil wieħed mill-kompliċi fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia ma' tmexxija tal-Gvern Laburista u mal-ismijiet ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Il-provi l-ġodda jindikaw biċ-ċar li l-Enemalta ħalset il-fuq minn 10 miljun biex takkwista il-wind farms fil-Montenegro, iżda il-verità hi li ġimagħtejn qabel kumpanija oħra bl-isem Cifidex kienet xtrat l-istess isma għal 2.9 miljuni. Dawn it-2.9 miljuni ġew mant 17 Black. Sa Ġunju tas-sena ta' wara, Cifidex kienu ħallsu lil 17 Black mhux biss din is-somma inizjali, iżda wkoll profitt ta' kważi 5 miljuni oħra. Fi kliem sempliċi, il-kumpanija segreta ta' Jorgen Fenech kienet daħlet miljuni kbar minn dan id-deal li għamel il-gvern ta' Muscat fil-Montenegro. Dan kollu seħħ fl-istess perjodu li fih Nexia BT identifikat lil 17 Black bħala waħda mit-target clients ta' Hernville u Tilgate, il-kumpaniji segreti fil-Panama ta' Keith Schembri u Konrad Mizzi. Dwar dan l-iskandlu ġdid, skit totali mill-Gvern Laburista. Mhux magħruf lanqas jekk il-Pulizija issa bdiex proċeduri ġodda wara li ħarġet din l-evidenza li sostanzjata bil-provi, għalkemm l-FIU kien diġà rremarka fuq iżjarat suspettużi ta' Konrad Mizzi lejn il-Montenegro matul is-snin li għaddew.